Inċident wara l-ieħor u l-Gvern jibqa' jinjora s-sigurtà tas-sewwieqa. Minkejja diversi inċidenti fit-triq ewlenija li tagħti għal vapur Għawdex ma ttieħdet l-ebda inizjattiva biex din it-triq issir waħda iktar sigura. Net News kellem mad-Deputat Nazzjonalista Kevin Kutajjar fejn saħaq li l-problema f'din it-triq ilha hemm għal snin twal u xejn għadu ma sar biex jiġu evitati iktar inċidenti. Hija sitwazzjoni li la ġejja għal triq l-imġar ġewwa Għajnsilem, triq għall-imġar għal ma jafx hija triq li tgħaddi minn ġewwa Għajnsilem u hija l-arterja prinċipali li twassal għal ġewwa l-port tal-imġar u allura kif wieħed jista' jimmaġina jkun fiha ħafna traffiku għaddej minnha. Bil-konsegwenza li jkun hemm numru ta' drabi sewqan eċċessiv u sewqan anke li ġieli jkun abbużiv. Matul dawn l-aħħar snin, il-Partit Nazzjonalista tkellem dwar din il-problema fil-Parlament, iżda l-Gvern kontinwament qed jirrifjuta li jsib soluzzjoni. Żgur illi hemm miżuri li jistgħu jittieħdu, hemm diversi anke kont qed nara rapportaġġ riċenti ta' dak li qal is-Sindku Kevin Kawki, numru ta' miżuri li wieħed jista' jieħu, importanti però li wieħed jieħodhom in konsiderazzjoni u jagħtuhom. Il għaliex li hu żgur li aħna ċerti u li s-sitwazzjoni f'din it-triq ma tistax tibqa' kif inhi. Sena wara sena, Sindku wara ieħor kollha tkellmu dwar din il-problema li qed tħalli l-imwiet f'din it-triq, triq l-imġar, iżda lanqas huma ma nataw widen. F'post fuq Facebook li kien tefa' s-Sindku ta' Għajnsilem stess, Kevin Kawki, qal li din it-triq qed tkun ta' periklu kemm għas-sewwieqa u saħansitra r-residenti. Iktar pressjoni żdiedet wara li f'7 ijiem saru 3 inċidenti b'wieħed minnhom jieħu l-ħajja ta' mara ta' 41 sena mill-Latvja, residenti Swieqi. Dawk li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalulna li diversi karozzi għaddu f'veloċità qawwija minn din it-triq b'kawża li jissograw ħajjithom u oħrajn li jinsertaw fl-istess triq.